Il-maġġoranza tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista irrifjutaw id-dekasteru li rrid jassenjalhom il-kap nazzjonalista Adrian Delija fix-Shadow Cabinet il-ġdid li ħabbar is-Sibt filgħaxija. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd fejn kien spjegat li tul in-negozjati tar-reshuffle mad-deputati nazzjonalisti, Adrian Delija kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali Clyde Puli. Puli li ħad dekasteru importanti tal-edukazzjoni mingħand Therese Comodini Kakija li fost l-iktar urtati bid-deċiżjoni tal-kap. Fil-fatt kien hemm mumenti fejn dittajt li se tieħu xejn, iżda mbagħad ta' madwara tawa l-parir li ma jkunx xaqli għaliha u ħadet l-inkarigu ta' kelliem dwar il-midja, il-kultura u l-identità nazzjonali. Beppe Fenekadami wera li qed għandu s-saħħa meta mila ċara li mhux aċċettabbli għalih l-offerta li jkun kelliem għall-enerġija. Fil-fatt insista li jibqa' kelliem għall-intern, anki jekk dan kien qasam lest għal David Aġus. Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ġie offrut sabiex minn kelliem għall-ġustizzja ikun kelliem għall-kultura u l-kunsilli lokali. Offerta li xejn ma niżditlu tajjeb biex eventwalment ħal-ambjent. Adrian Delija rrid li l-ġustizzja jieħu dak Chris li jkontesta l-kap biex Marta Sportelli tieħu Għawdex. Iżda Chris qallu li ma kienx hemm ċans li jċedi Għawdex. Marta Sportelli nħattret kellim tal-oppożizzjoni dwar il-proġetti kapitali li ppjanaru s-suq tal-proprjetà. Stephen Spiteri anki jekk jinsab investigat fuq ħruġ ta' ċertifikati folots żamm id-dekasteru importanti tas-saħħa. Bħal Therese Comodini Kakija, Ryan Kallus ma rnexxilux jinnegozja xi ħaġa aħjar u nħatar kellim tal-oppożizzjoni dwar iż-żgħażagħ, l-isport u l-ġlieda kontra l-obeżità. Kallus kien fost dawk li opponew il-preżenza tal-Partit Nazzjonalista fl-inaugurazzjoni tal-Kafe Premier u jidher li din hija tpattija lek. Intant li Claudette Buttigieg Delija rrid ineħħiha minn deputat speaker biex jagħmel lil Frederica Azzopardi. Però din qaltlu li l-ħatra tagħha hija approvata mill-Parlament u jekk irid ineħħiha jrid irressaha għal vot parlamentari. Simon Busuttil, l-eks kap tal-Oppożizzjoni, inħatar kelliem għall-governanza tajba. Dekasteru li Delija għandu f'moħħu li jneħħih jekk hemm il-darba Simon Busuttil ikun elett membru parlamentari Ewropew.